L-ewwel aħbar minn fuq il-mobile personali tiegħek. One News, kollaborazzjoni ma' Red Touch Phone, nieda servizz ta' News SMS Alert. Din l-inizjattiva tidħol fis-seħħ wara l-kumpanija Red Touch daħlet għal proġett li jkompli jsaħħaħ is-servizz offrut lill-klijenti tagħha. Is-servizz li huwa b'xejn jinkludi SMSs 24 siegħa kuljum mit-tnejn sal-ħadd. B'aħbarijiet li jkunu għadhom kif ġraw u li mbagħad jixxandru fil-bulettini ewlieni ta' One News fis-7:30 u anke bulettini u aġġornamenti tar-radju. Is-servizz ta' News SMS Alert ser ikun qed joffri l-aħbarijiet lill-klijenti ta' Red Touch Phone fuq il-mobile qabel ma jinstemaw jew inkella jidhru fuq One News. Din hija inizjattiva li Red Touch Phone ser ikun qed toffri l-klijenti tagħha b'xejn, ovvjament bl-għajnuna u bil-ħidma tal-ġurnalisti ta' One News illi ser ikun qed jinformaw lil dawk kollha li ser jabbonaw għal dan is-servizz mit-tnejn sal-ħadd 24 siegħa kuljum. L-SMS number li fuq jistgħu japplikaw il-klijenti tar Red Touch huwa 5098 5001.